Il-baġit li se jkun ippreżentati t-tnejn se jkun magħmul minn numru ta' miżuri illi se jwasslu biex in-nies jgħixu kwalità ta' ħajja aħjar. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'diskors li fih enfasizza kif dan il-Gvern huwa wieħed li jrid jinċentiva aktar lil min irid jaħdem. Ħanuru li il-polz tagħna jdejna fuq il-polz tal-poplu qegħdin u nisimgħu lill-poplu. Waqt li kien qed jindirizza attività politika fiċ-Ċentru Laburista fiż-Żejtun, il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif dan il-Gvern qed jimxi differenti minn dak preċedenti. Iva, il-Gvern jintaxxa ċertu affarijiet u joħodlok ċertu affarijiet u jagħtik affarijiet oħra. Qabel kienet illi joħodlok ħafna u jtik ftit li xejn. Star li lan ta' dan il-Gvern huwa li joħloq middle class ġdida permezz ta' riformi bżonjużi li ilhom ikunu posposti. Riformi u deċiżjonijiet li jekk ma neħduhomx forsi mhux aħna ħanbatu. Ma jbatu wliedna. Faħħar lil dawk kollha li joħorġu jaħdmu għall-familja tagħhom, dawk li huma beżlin. Hawnhekk elenka kif ma jistax ikun parti mit-taxxa li dawn iħallsu tmur għand nies li ma jridu jagħmlu xejn. Il-Prim Ministru Muscat stqar li jekk tiżra żerriegħa tajba taħsad frott tajjeb. Madankollu jrid ikun żgurat li dan il-frott jingħata lil min verament għandu bżonnu. U jien nippreferi illi il-flus li qegħdin nonfqu ma nifrankawx hemm minnhom. Imma dak li qegħdin nonfqu fuq min qiegħed jisraq, nonfqu fuq min verament irid jaħdem, fuq min verament huwa biżel. Apparti minn hekk il-Gvern se jiftaħ il-bibien tiegħu b'mod bla preċedent fi proġetti mas-settur privat u se jsiru riformi biex persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jintegraw fid-dinja tax-xogħol. Ir-roħs fil-kontijiet ta' dawn l-ilma se jkun sostnut stqar il-Prim Ministru, filwaqt li se jkun hemm iżjed inizjattivi relatati mas-saħħa bil-prinċipju jieqpa' dak ta' saħħa b'xejn, dan minn barra tisħiħ fis-settur tat-trasport. Joseph Muscat żied li fil-baġit li ġej il-poplu Malti se jara bajnejh ukoll jekk dan il-Gvern hux se jkompli inaqqas id-deficit.